Inselmilkom. Illum it-tlieta 8 ta' Ġunju nilqakom għal qudiesa Rożarju mmexxija mill-Arċisqof Charles Scicluna. Bħala insara għandna żewġ dmirijiet prinċipali fil-ħajja. Nistinkaw għal qdusija personali u naħdmu biex ngħinu lill-oħrajn jiksbu huma wkoll il-qdusija. Dan huwa dak li jfisser li tkun il-melħ tal-art u d-dawl tad-dinja. L-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Amen. Il-paċi magħkom. U miegħek ukoll. Ħuti jew narfu ħtijietna biex nitħejjew tajjeb ħalli niċċelebraw il-misteri qaddisa. Int li minħabba fina sirtu bidjenti sal-mewt, mulej ħnina. Mulej ħnina. Int li qalbek ħelwa u umli, Kristu ħnina. Kristu ħnina. Int li għandek il-kliem tal-ħajja ta' dejjem, mulej ħnina. Mulej ħnina. Jeħenna li Alla li jista' kollox jaffrinna d-nubietna u jwassalna għal-ħajja ta' dejjem. Amen. Nitolbu. O Alla li minnek ġej kull ġid, fiċ-ċokontana nitolbuk biex fid-dawl tiegħek nintebħu kif għandna nġibu ruħna sewwa u bl-għajnuna tiegħek ngħixu hekk ta' bilħaq. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħixu jsaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mit-tinjittra ta' San Pawla Apostlu lil Korintin. Ħuti, tassew daqskemm tassew u fidil Alla li l-kelma tagħna lilkom ma kinitx iva u le. L-iben ta' Alla Ġesu Kristu li xandarnilkom aħna, jiena u Salvinu u Timotju, ma kienx iva u le, fih kien hemm l-iva waħida. Għax fih il-wedid ta' Alla kollha saru iva. U għalhekk li aħna permezz tiegħu ngħidu l-ammen għall-glorja ta' Alla. Alla hu li jwettaq kemm lilkom u kemm lilna fi Kristu li konsagrana għalih innifsu. U li siġillana wkoll bis-siġill tiegħu u tagħna bran l-Ispirtu fi qlubna. Il-kelma tal-mulej. Ir-roddu ħajr lill-Alla. Għas-salm inwieġbu flimkien ħajiddi wiċċek fuq il-qaddej tiegħek mulej. Ngħidu flimkien ħajiddi wiċċek fuq il-qaddej tiegħek mulej. Tal-għaġeb huma il-preċetti tiegħek għalhekk tħarrishom qalbi, it-tifsir ta' kelmtek jagħti id-dawl, ifhem lil min ma jafx. Ngħidu flimkien ħajiddi wiċċek fuq il-qaddej tiegħek mulej. Niftaħ fommi u nieħu r-ruħ għax nixxennaq għall-kmandamenti tiegħek. Dur lejja u ħenna lija kif dejjem tagħmel ma' min iħobb l-ismek. Ngħidu flimkien ħajiddi wiċċek fuq il-qaddej tiegħek mulej. Żomm sħiħ il-mixi tiegħi skont il-wegħda tiegħek u ebda deni ma jaħkem fuqi. Ħajiddi wiċċek fuq il-qaddej tiegħek, għallimni il-kmandamenti tiegħek. Ngħidu flimkien ħajiddi wiċċek fuq il-qaddej tiegħek mulej. Hekk għandu jiddi id-dawl taqkom quddiem il-bnedmin biex jaraw l-emejjel tajba tagħkom u jagħtu glorja lil missierkom.
Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. Dak iż-żmien Ġesu qal lid-dixxipli tiegħu: Intom il-melħ tal-art, imma jekk il-melħ jaqta' biex jerġa' jieħu t-toma, ma jibqa' tajjeb għal xejn ħlief biex jintrema barra u jintrifes min-nies. Intom id-dawl tad-dinja. Belt li tkun qiegħda fuq muntanja ma tistax tinħeba. Anqas ma jixelu l-mużbieħ u jqeduh taħt is-sieħ iżda fuq l-imnara u hekk idawwal lil kull min ikun fid-dar. Hekk għandu jiddi d-dawl tagħkom quddiem il-bnedmin biex jaraw l-emejjel tajba tagħkom u jagħtu glorja lil Missierkom li hu fis-smawwiet. Il-kelma tal-mulej. Tifħir lilek Kristu. Bit-tagħlim tal-Evanġelju nitnatfu mid-numietna. Intom il-melħ, intom id-dawl. Il-melħ b'mod speċjali fi żmien Ġesu huwa l-element li jippreserva mill-korruzzjoni. Huwa dak li jagħti t-toma. Mela meta jgħidilna intom il-melħ tal-art qed jagħtina missjoni li aħna bl-eżempju tajjeb tagħna, bl-għażliet tagħna, ma nkunux parti mill-problema ma parti mis-soluzzjoni. Jitkellem ukoll dwar il-melħ li jaqta' u jgħidilna li jekk jaqta' l-melħ ma jibqalux użu, jintrema barra u jintrifess min-nies. Ħafna drabi ngergru meta aħna nkunu maqsin nintrifsu, imma ta' min nistaqsu lil nfusna għaliex forsi l-melħ tagħna qata'. Aħna kompliċi mal-ħażen minflok qed nagħtu toma tajba. Din l-espressjoni dejjem tolqotni, in-nisrani jrid jagħti toma tajba lid-dinja. Bil-mod kif jgħix, bil-mod kif jitkellem, bil-mod kif iġib ruħu. Ġesu minnhom jippreżenta lilu nnifsu bħala id-dawl, jien jgħid ilha d-dawl tad-dinja, imma llum qed jgħidilna intom id-dawl. Nifhmu hawnhekk li aħna nirriflettu d-dawl li hu. U propjament aħna ma nistgħux inkunu dawl fid-dinja jekk ma nkunux maqudin miegħu. Jinsisti li n-nies tad-dinja, mod speċjali dawk li ma jafuhx, għandhom bżonn jaraw id-dawl tagħna, hekk għandu jiddi d-dawl tagħkom quddiem il-bnedmin biex jaraw l-emejjel tajba tagħkom u jagħtu glorja lil Missierkom li hu fis-smawwiet. Ġesu ma jridx li d-dawl tagħna jidher għall-glorja tagħna. Jien kultant hija tentazzjoni li aħna nagħmlu xi ħaġa biex nidhru. Jew inkella nippretendu meta nagħmlu d-dover tagħna kulħadd iċabċbinna jew jgħidilna grazzi. Ma Ġesu malajr jikkorreġi dal-atteġġjament normali u naturali. Jaraw l-emejjel tajba tagħkom u jagħtu glorja lil Missierkom li hu fis-smawwiet. Don George Preka kien jinsisti ħafna fuq dak li kien jgħallem bħala l-intenzjoni retta. Jiena nagħmel ġid. Jiena nħares lejn Alla u għall-glorja tiegħu, mhux għall-glorja tiegħi, jew biex jgħidu li bravu. Jew nitolbu biex il-Mulej jisaffi kull emil tajjeb tagħna. Jew nitolbu d-don tal-Ispirtu Santu fuq il-Knisja biex it-tajjeb kollu li jsir għall-glorja ta' Alla. Nitolbu. Ismana nitolbuk Mulej. Nitolbu għal pajjiżna u jibda jgħaddi minn din il-pandemija bil-mod imma passot biex aħna nibqgħu attenti għaqlin biex ma nerġgħux nirkadu. Nitolbu. Ismana nitolbuk Mulej. Nitolbu għal morda kollha tagħna li għandhom bżonn il-faraġ, il-preżenza ta' xi ħadd juħsibhom. Nitolbu għal dawk kollha li huma f'dan is-servizz għażiż u importanti
biex il-mulej jkun is-saħħa, l-għaqal u l-imħabba tagħhom. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu għal ħutna l-mejtin, ma speċjali ħutna li mietu f'dawn l-aħħar sigħat u f'dawn l-aħħar ġranet, biex int mulej tagħtihom il-mistrijiet ta' dejjem. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Ilqa' mulej it-talb li tagħna. U għatina l-grazzja li aħna nkunu l-merħ tal-art u d-dawl tad-dinja għall-glorja tiegħek bi Kristu Sidna. Amen. Tolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lil Alla l-mistier li jista' kollox. Il-qal mulej minn idejk is-sakrifiċċju għat-tifħir u l-glorja ta' ismu għaħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Ixħed mulej ħarsa ta' tjieba fuq is-servizz li qegħdin natuk u għamel li l-offerta tagħna tkun toġbok u tqawwina fl-imħabba tagħna lejk. Bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfgħu lubna l fuq. Nerfawhom lejn il-mulej. Niżuħaj lill-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew. Missier qaddis. Alla ta' dejjem li tista' kollox. Li dejjem kull imkien inrodulek ħajr bibnek il-Għażiż Ġesu Kristu. Il-verb tiegħek li biħamilt kollox. Li nbattunna bħala Salvaturu fid-dej mamul bniedem mill-Ispiritu Santu u mwielet minn Marja Verġni. U għatem irida tiegħek u kiseb għalik poplu qaddis. U fil-passjoni tiegħu fetaħ idejh fuq is-salib biex iħollna mill-irbit tal-mewt u jurina il-qawmien għal-ħajja. Għalhekk flimkien mal-anġlu u l-qaddisin kollha inxandu l-glorja tiegħek u bleħen wieħed intennu. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti. Ismew tal-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fl-oli tas-smowiet. Imbirek min ġej fissem il-mulej. Osanna fl-oli tas-smowiet. Qaddis tas-sewint mulej. Inti lajn ta' kull dusija. Qaddis għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex minn rajh ibati, ħalħobs, ratti l-ħajr, qasam, tal id-dixxipli tiegħu qal, ħudu u kulu l-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ek ukoll wara l-ikla ħal-kalċi reġarat il-ħajr. Tali d-dixxipli tiegħu qal, ħudu u jxorbu minnu l-koll. Għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-demm li jxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għall-maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħek.
Dan hu l-misteru tal-fidi. Inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U nrodulek ħajra xoġbok tilqana u nquddimek biex naqduk. U miċ-ċokontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem mill-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaqa fl-imħabba fl-imkien mal-Papa Franġisku. Miegħi għaddej tiegħek mingħajr ma jistħoli. Mal-Isqof Joseph li qed jgħinni, mal-Isqof Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġni Mqazzom Malla Marija, mal-Arus tagħha San Giuseppe, mal-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek Alla missieri tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu. Kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu liben ta' Alla Ġesu għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddis ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum agħtina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru lil min hu ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tiebol li nagħtijak il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew u nittamaw il-għena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek jassaltna il-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu li għadd lill-Apostli tiegħek. Inħallilkom is-sliem, nagħtikom is-sliem tiegħi. La tħares lejn tnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slimu l-għaqda li jint trid fiha, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Għatu l-paċi lil xulxin. Il-ġisem flimkien mad-dem ta' Sidna Ġesu Kristu ikunu jiswew lilna li se nitqarbnu bihom għal ħajja ta' dejjem. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina il-paċi. Mulej Ġesu Kristu bin Alla l-ħaj. Bil-mewt tiegħek kif rid minnek il-missieru bil-ħidma tal-Ispirtu Santu. Intajt il-ħajja lid-dinja. Dan li ġisem u d-dem għaddis tiegħek eħlisni minn ħtiti kollha u minn kull ħażen. Żomni dejjem fidi lejn il-kmandamenti tiegħek u tħallini qatt ninfiret minnek. Mulej Ġesu Kristu nitolbok li din itqarbina bil-ġisem u d-dem tiegħek ma tkunx il-kundanna tiegħi. Iżda għal-ħnina tiegħek tkun għalija l-ħarsien u l-fejqan ta' ruħi u ta' ġismi. Danu l-ħaruf ta' Alla, danu li jneħħi d-nubiet tad-dinja, ħenjin dawk li huma mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda biss kelma waħda u ruħi tkun infejqa.
flimkien ngħidu t-talba għat-tqarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. Saħħaħtna mulej bit-qarbina li għamilna biex għal-kelma u għal-ħnina tiegħek ninħallu mill-brit ta' ħżunitna u nimxu l-qoddim fi triq it-tajba bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Imbirku lill-mulej. Irroddu ħajr lill-Alla. Nofru dan ir-rużarju għal pajjiżna. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Nikkonsidraw nikkontemplaw fl-ewwel misteru minn tadbatija meta s-Sinjur tagħna Ġesu Kristu għamel l-orazzjoni fl-ort tal-Ġetsemani u għaraq l-għaraq tad-dem. Missierna li inti fis-smawwiet jitqaddis ismek tiġi saltnatek. Ikun li trid int kif is-sema jgda fl-art. Ħobsna ta' kuljum għatina llum, għafrinna d-nubietna bħalma nafru l-minuħati għalina, iddaħannix fi tiġrib is-seħnista mid-deni. Amen. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewtana. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa.
imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien il-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Nikkonsidraw nikkontemplaw fit-tieni misteru minn tadbatija meta s-Sinjur tagħna Ġesu Kristu rabtuh ma' kolonna u flaġellaw. Missierna li inti fis-smewwiet itqaddis ismek tiġi saltnatek. Ikun li trid int kif is-sema jgda fl-ard. Obsna ta' kuljum għatina llum affrinna d-nubietna bħalma nafru l-minuħati għalina, iddaħannix fit-tiġrib isseħlisna mid-deni. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien il-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Nikkonsidraw nikkontemplaw fit-tielet misteru minn tadbatija meta s-Sinjur tagħna Ġesu Kristu ġie nkurunat b'kuruna tax-xewk. Missierna li inti fis-smewwiet itqaddis ismek tiġi saltnatek ikun li titint kif is-sema jgda fl-ard. Ħobsna ta' kuljum għatina llum affrinna d-nubietna bħalma nafru l-minuħati għalina, iddaħannix fit-tiġrib isseħlisna mid-deni. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlapalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa.
imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlab għalina mit-inbin issa fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija, bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlab għalina mit-inbin issa fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija, bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlab għalina mit-inbin issa fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija, bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlab għalina mit-inbin issa fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija, bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlab għalina mit-inbin issa fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija, bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlab għalina mit-inbin issa fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija, bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlab għalina mit-inbin issa fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija, bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlab għalina mit-inbin issa fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija, bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlab għalina mit-inbin issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien il-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Nikkonsidraw nikkontemplaw fir-raba misteru minn tadbatija. Meta s-Sinjur tagħna Ġesu Kristu ġie mobbi bis-salib mingħand Pilatu sal-Kalvarju. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek. Kulli trid int kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum affrinna dnubietna bħalma nafru l-minuħati għalina, daħannix fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Slima lik Marija, bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlab għalina mit-inbin issa fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija, bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlab għalina mit-inbin issa fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija, bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlab għalina mit-inbin issa fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija, bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlab għalina mit-inbin issa fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija, bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlab għalina mit-inbin issa fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija, bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlab għalina mit-inbin issa fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija, bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlab għalina mit-inbin issa fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija, bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlab għalina mit-inbin issa fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija, bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlab għalina mit-inbin issa fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija, bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlab għalina mit-inbin issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien il-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Nikkonsidraw nikkontemplaw. Fil-ħames misteru minn tadbatija meta s-Sinjur tagħna Ġesu Kristu salbuh wara 3 sigħat ta' agonija miet. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek. Kulli trid int kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum affrinna dnubietna bħalma nafru l-minuħati għalina, iddaħannix fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Slima lik Marija, bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlab għalina mit-inbin issa fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija, bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa.
imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlab għalina mit-tinbin issa fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlab għalina mit-tinbin issa fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlab għalina mit-tinbin issa fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlab għalina mit-tinbin issa fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlab għalina mit-tinbin issa fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlab għalina mit-tinbin issa fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlab għalina mit-tinbin issa fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlab għalina mit-tinbin issa fis-sija tal-mewtana. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlab għalina mit-tinbin issa fis-sija tal-mewtana. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien il-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Slim għalik Sultana, Om tal-ħniena. Ħajja ħlewa ta' matana slim għalik. Lilek inajtu għaliex aħna trufnati u li tefa. Lilek nitnidu aħna nikun olfqu f'dan il-wit ta' dmuħ. Jagħmela avukata tagħna daw lejna dawk l-għajnejn tiegħek tal-ħniena. Urina wara dana trufnament lil Ġesu, frott imbirek tal-ġuf tiegħek. O ħanina, o pija, o ħelwa, Verġni Marija. Itlob għalina qaddisom Malla biex ikun jistaqilna dak li wedna Kristu, skont l-intenzjoni tal-Papa. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddis ismek tiġi saltinatek. Ikun li trid int kif issemek da fl-art. Ħobsna ta' kuljum għatina llum affrinna dnubietna bħalma nafru minnu ħati għalina, daħannix fit tiġrib iżdeħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlab għalina mit-tinbin issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien il-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Għatihom mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Id-daw ta' dejjem Jistrieħu fis-sliem. Amen. Mulej ħniena. Mulej ħnina. Kristu ħniena. Kristu ħnina. Mulej ħniena. Mulej ħnina. Kristu ismana. Kristu smana. Kristu il-qattal btana. Kristu il-qattal btana. Missier eternalla. Henna lina. Iben Alla li fdejt id-dinja. Henna lina. Spiritu qaddis Alla. Henna lina. Trinità qaddis Alla wieħed. Henna lina. Imqazza Marija. Itlob għalina. Imqazza Alla. Itlob għalina. Imqazza xebba ta' ġbejbiet. Itlob għalina. Om ta' Kristu. Itlob għalina. Om il-Knisja. Itlob għalina. Om tal-ħnina. Itlob għalina. Om tal-grazzja talla. Itlob għalina. Om muxebba. Itlob għalina. Om mit-tama. Itlob għalina. Om li zjed safja. Itlob għalina. Om blateba. Itlob għalina. Om li tistoq li mħabba. Itlob għalina. Om tal-aġeb. Itlob għalina. Om tal-pariri tajjeb. Itlob għalina. Om ta' min ħalaqna. Itlob Om għalina. ta' min salvana. Itlob għalina. Xebba kollok aqal. Itlob għalina. Xebba li tistoq kull qima. Itlob għalina. Xebba li tistoq kull foħrija. Itlob għalina. Xebba kollok seta. Itlob għalina. Xebba kollok ħnina. Itlob għalina. Xebba dejjem marbuta ma' Alla. Itlob għalina. Mera tal-qdusija. Itlob għalina. Tron tal-erf. Itlob għalina. Bidu tal-ferħtana. Itlob għalina. Amara tal-Ispirtu Santu. Itlob għalina. Amara ta' kull grazzja. Itlob għalina. Amara ta' kull tjiba. Itlob għalina. Warda mistika. Itlob għalina. Torri ta' David. Itlob għalina. Torri ta' lavorju. Itlob għalina. Dar ta' deb. Itlob għalina. Arka ta' rab tal-ġdida. Itlob għalina. Bib ta' sema. Itlob għalina. Kewba ta' filodu.
Itlob għalina. saħħa tal-morda, Itlob għalina. ken tal-midinbin, Itlob għalina. faraġ tal-migranti, Itlob għalina. faraġ tal-imniktin, Itlob għalina. għajnuna tal-insara, Itlob għalina. sultana tal-anġli, Itlob għalina. sultana tal-patriarki, Itlob għalina. sultana tal-profeti, Itlob għalina. sultana tal-apostli, Itlob għalina. sultana tal-martri, Itlob għalina. sultana tal-konfessuri, Itlob għalina. sultana tal-verġni, Itlob għalina. sultana tal-qaddisin kollha, Itlob għalina. sultana mnisla minnaħ l-ewwel teba, Itlob għalina. sultana mtella s-sema, Itlob għalina. sultana tal-Rużarju mqaddes, Itlob għalina. sultana tal-familja, Itlob għalina. sultana tal-paċi, Itlob għalina. ħaruf talla li tneħid nubit tad-dinja, Aħfrinna nitolbuk mulej. ħaruf talla li tneħid nubit tad-dinja, Ismana nitolbuk mulej. ħaruf talla li tneħid nubit tad-dinja. Ħen għalina Itlob għalina qaddisom Alla, biex ikun jisħoqinna dak li wedna Kristu. nitolbu. Għatilinna għaddija tiegħek mulej Alla nitolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa tar-ruħ tal-ġisem. U bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem Verġni, inkunu meħlusa mid-dwejja ta' issa u ngawdu lena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba lil San Mikil Arkanġlu. San Mikil Arkanġlu idħol għalina fit-taqbida, kun inti l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u t-tnassis tad-demonju. Irrażnu Alla nitolbuk bil-ħerra. U inti l-aqwa fost il-tajja tas-sema itfa bil-qawwa Alla fil-qiegħ tal-infern lix-xitan u l-ispirti l-ħżina l-oħra li ġerrew fid-dinja għat-telfin tal-irwieħ. Amen. Talba lil San Giuseppe. Slim għalik ħarries tal-feddej u għarus tal-Verġni Marija. Lilek Alla fdalek lill-ibnu. Fik Marija qiegħdet il-fiduċja tagħha. Miegħek Kristu trawwem bħala raġel adult. Qaddes Giuseppi kun missier għalina wkoll. U mexxina fit-triq tal-ħajja. Aqlanna l-grazzja, l-ħniena u l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. San Giuseppe ta' qalb safja. Itlob għalina. San Sebastian Martri. Itlob għalina. San Turrocco. Itlob għalina. San Paul Missirna. Itlob għalina. San Publio. Itlob għalina. San George Preka. Itlob għalina. Beatu Nazio Falzon. Itlob għalina. Beata Deodata Pisani. Itlob għalina. Intom qaddisin protetturi tagħna. Itolbu l-Alla għalina. Nitolbu. Alla li f'dan is-sagrament tal-aġeb ħallejtinna t-tifkira tal-passjoni tiegħek. Għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek. Hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li rebħitinna l-fidwa tiegħek. Int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirek l-qalb imqazza tiegħu, imbirek id-dem għażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santissimu Sagrament tal-altar, imbirek l-Ispiritu Santu Paraklitu, imbirek l-kbir Alla Marija Santissima, imbirka l-imqazza immakolata konċezzjoni tagħha, imbirek it-tluħ glorjus tagħha fis-sema,
Imbirek l-isem ta' Marija Verġni u Om. San Giuseppe Arus kastissimu tagħha. Imbirek Alla fl-anġlu l-qaddisin kollha tiegħu. Wasanna fit-tmiem dan il-mument ta' talb. Kull min jixtieq jgħin lill-Arċidjoċeżi ta' Malta tkompli l-ħidma tagħha fis-soċjetà huwa mistieden jagħti donazzjoni online jew permezz ta' ċekk indirizzat lill-Arċidjoċeżi ta' Malta. Aktar dettalji issibuhom fuq knisja.temti/donazzjonijiet. Grazzi tal-li ankellu ingħaqadtu magħna.